Dawk kollha li jżuru l-Belt Valletta issa se jkunu jistgħu jippjanaw iż-żjara tagħhom permezz ta' wieħed mill-10 punti diġitali ta' informazzjoni madwar il-belt. L-informazzjoni se tingħata permezz ta' smart screens kbar li huma attrezzati bis-sistema Google Maps. Jean-Pierre Mizzi minn iCity spjega biex huma attrezzati dawn il-punti ta' informazzjoni. Għandna sistema ta' Google Maps hija xi ħaġa li llum il-ġurnata kulħadd juża. Fl-istess ħin għandna numru ta' menus fejn għandek postijiet ta' divertiment, postijiet ta' interess u informazzjoni importanti ġewwa l-belt. Din l-informazzjoni tista' ġiba billi tidħol fil-menus li għandek bżonn u mbagħad inti din l-informazzjoni tista' tibagħta lilek innifsek fuq smartphone billi tafas iddaħħal l-email tiegħek. Is-sistema għandha wkoll faċilità li tagħmilha aċċessibbli għal nies li jużaw siġġu tar-roti hekk kif l-iskrin jista' jinżel l-isfel. Dawn l-screens jagħmluha possibbli wkoll li wieħed jieħu ritratt tiegħu innifsu f'waħda mill-pjazzett majestużi tal-belt fl-isfond. Iċ-Chairman tal-Valletta 2018, Jason Mikallef, saħaq fuq l-importanza ta' dan il-proġett ftit jiem biss qabel jibdew iċ-ċelebrazzjonijiet tul ix-xahar ta' Diċembru biex imbagħad il-Belt Valletta ssir il-Belt Kapitali tal-Kultura nhar l-20 ta' Jannar. F'temp ta' ftit minuti daw in-nies se jkunu jafu l-programm kulturali kollu tagħna, se jkunu jafu l-ġrajiet u l-aħbarijiet kurrenti lokali u internazzjonali x'għandhom jagħmlu fil-Belt Valletta l-postijiet ikoniċi, mużewijiet, l-arti u l-kultura li tkun għaddejja fil-Belt Valletta u naturalment bżonnijiet oħrajn illi kollhom bżonn it-turisti lokali. Imma wkoll fuq kollox it-turisti internazzjonali u allura naqmnu li dawn huma standards li jixirqu għall-Belt Valletta minn issa u għalli ġej. Dan fil-waqt li saħaq li dan il-proġett huwa parti mill-legat li l-Valletta 2018 se tkun qed tħalli lil pajjiżna.